Skont il-Ministru Tonio Fenech bil-mod ta' kif se jkun iffinanzjat il-Parlament, il-poplu se jiffranka l-flus. Il-Ministru qal li l-gvern se jkun qed iħallas 5 miljun euro fis-sena biex jagħmel użu mill-bini tal-Parlament il-ġdid. Fenech iġġustifika l-fatt li kien bississa li l-gvern ippreżenta l-mozzjoni fuq l-Special Purpose Vehicle meta x-xogħol fuq il-Parlament jinsab fi stadju avvanzat għaliex qal li kien hemm xogħol ieħor xi jsir. Ma kienx iżda f'pożizzjoni jgħid meta l-mozzjoni ppreżentata minnu se tkun diskussa fil-Parlament. Fil-waqt li ikkonferma li oriġinarjament kellhom ikunu 3 il-VZ, l-MIA u l-MIDI, il-kumpaniji li r-renta tagħhom kellha tmur l-iffinanzjar tal-Parlament il-ġdid, skont Fenech il-VZ u l-MIA huma biżżejjed. Tonio Fenech sejjaħ lin-nies li se jkunu qed imexxu l-Special Purpose Vehicle bħala professjonali, iżda meta mistoqsi minn One News biex jgħid min huma s-segretarju tal-Bord u l-Perit wieġeb hekk. Il-Marita ma jidhirx li għandha perit, segretarju tal-Bord m'iniex ċert, m'għandix hawnhekk, però wieħed jista' jekk tmorru fil-website tal-MFSA jissibu propju kull min huwa appuntat.